31 ta' Jannar, San Juan Bosco, saċerdot, għex bejn l-1815 u l-1888. San Juan Bosco, wieħed mill-akbar ħbieb taż-żgħażagħ, twieled qrib il-belt ta' Turin fl-Italja minn familja fqira. Biex tkompli tgħaqad ta' sentejn tilef lil missieru, iżda ommu minkejja ħafna diffikultajiet edukatu. Fl-awtobiografija li kiteb fuq talba tal-Papa Piju IX, San Juan Bosco jgħid li meta kien għadu tfajjel ra f'ħolma ħafna tfal jilagħbu f'bitħa u bdew jitkellmu ħażin u huwa beda isawwathom biex iwaqqafhom. Imbagħad raġel libes l-abjad li kien Ġesu u sinjura sabiħa li kienet il-Madonna u rewħ li huwa kellu jirbaħ lil dawn it-tfal bl-umiltà u l-ġentilezza. Meta kellu 16 sena daħal il-liċeo ta' Ċeri. Minkejja l-istudju li kellu kien isib ħin biex jiġbed it-tfal tar-raħal tiegħu lejh, saħansitra kien jagħmlilhom kummedji u bużullotti biex wara mbagħad jieħodhom il-Knisja u jkellimhom fuq Ġesu. Xkejken għamilha ta' raj u mbagħad ta' kamrier u ta' ħajjat fil-belt ta' Ċeri. Il-ħin li kien jibqalu kien jiddedika għall-istudju u l-qari tajjeb. Ta' 20 sena daħal is-seminarju bl-għajnuna ta' saċerdot li miġbud mill-imġiba eżemplari ta' żagħżugħ kisiblu post bla ħlas. Ġie ordnat saċerdot fl-1841 ta' 26 sena. Waqt li darba kien qed iżur il-ħabs ta' Don Cafasso, kappillan tal-ħabsijiet, osserva b'niket kbir il-kundizzjoni miżera tad-delikwenza taż-żgħażagħ u ddeċieda li jiddedika ħajtu għall-edukazzjoni ċivili u morali ta' dawn l-imsejknin. Jum minnhom fit-8 ta' Diċembru tal-1841 waqt li kien qed jilbes għall-quddiesa sema li s-sagristan ikeċċi tifel mill-Knisja għax ma rridx jgħin fil-quddiesa. Sejjaħlu, għamel ħbieb miegħu u din il-laqa ma' ċkejken Bartolomeo Garelli kienet iż-żirrija tal-oratorju li hu waqqaf fil-Knisja ta' San Franġisk u mbagħad wara ħafna taħbit u ġar min-naħa l-oħra Valdoccio fil-Parti Baxxa ta' Turin fl-1846. Fil-bidu tal-oratorju kien ġa jgħod 700 tifel. Ommu ma rettejx miegħu biex tgħinu u baqgħet miegħu l-10 snin ta' ħajjitha, l-aħħar 10 snin. It-tfal kienu jħobbu jsejħula Mamma Margherita. Fl-1872 bl-għajnuna ta' Santa Maria Domenica Mazzarella waqqaf ukoll il-komunità tas-Sorijiet Salesjani biex jieħdu ħsieb it-tfajliet u għall-lajċi għamel it-tielet ordni tal-Kooperaturi Salesjani. San Juan Bosco kien ukoll kittieb prolifiku u kiteb mhux biss kitbiet reliġjużi imma wkoll kitbiet oħra biex jgħallem liż-żgħażagħ tiegħu u lill-poplu in ġenerali. Beda il-famuża kollana Letture Kattolike b'librett fuq xi suġġett partikolari kull xahar li kellha influwenza kbira fost il-poplu Taljan. Kien ukoll infittex għal pariri u ġie ikkonsultat minn papiet, mexxejja tal-Istat, ministri tal-Gvern. Kien ukoll medjatur bejn is-Santa Sede u l-Istat fi żminijiet diffiċli. Kien bniedem ta' diplomazija kbira, organizzatur mill-aħjar u mexxej mill-aqwa. Lil sħabu kien jgħidilhom: qisu liż-żgħażagħ bħala wliedkom, titilfux il-paċenzja magħhom. Ixbħu lil Ġesu li ħa tant paċenzja bl-apostli, bin-nuqqas ta' manieri tagħhom, bl-injoranza tagħhom u wkoll bl-infedeltà tagħhom. U tħallat mal-midinbin b'tant ħlewwa li qaġġeb lil xi ħud. Fl-aħħar snin ta' ħajtu, Don Bosco kien magħruf mad-dinja kollha. L-opra tiegħu bdiet tixxered mad-dinja kollha fejn il-missjonarji tiegħu Salesjani ħadu ħsieb skejjel, orfanatrofi u kull xorta ta' opra oħra
għal ġid tat-tfal u taż-żgħażagħ. Meta San Juan Bosco miet fil-31 ta' Jannar tal-1888 fl-età ta' 72 sena, is-Soċjetà tas-Salesjani kellha diġà 250 dar mad-dinja kollha b'aktar minn 130,000 tifel li minnhom kienu joħorġu 18,000 apprendist fis-sena. Iddikjaraha beatu Qaddis il-Papa Piju XI l-għada tal-kolonizzazzjoni il-Gvern Taljan nedija vaganza pubblika u l-Qaddis Patrun tal-apprendisti. B'sens ta' gratitudni lejh, kważi il-popolazzjoni kollha ta' Turin attendiet għall-funeral tiegħu. Is-subien kienu jħossu mill-ewwel li San Juan Bosco kien iħobbhom. Kien jemmen fil-ħbiberija, fl-apprezzament tal-isforzi, kien iqanqal is-sens ta' responsabbiltà u jwarrab f'okkażjonijiet ta' diżubbidjenza. Kollox fil-preżenza ta' Ġesu kollu mħabba u ħniena. Raru tqarbin ta' spiss, tagħlim sod tal-katekiżmu u taħriġ fis-snajja manwali kienu parti mill-metodu Salesjan. Il-metodu tiegħu tal-edukazzjoni ma jafx kastigi. Kemm tista' aħrab il-kastigi u fittex tikseb l-imħabba qabel il-biża'. Ma niftakarx li qatt għamilt użu mill-kastigi. Bil-grazzja t'Alla dejjem ksibt anke minn tfal li kienu jidhru refrettarji mhux biss dak li kien id-dmir li jitlob imma wkoll dak li qalbi kienet tixtieq. Fl-istess ħin dejjem wissal il-ġenituri kontra dik il-ħlewwa għamja u sensibbli lejn uliedhom li minnhom tagħmel ġugarelli mħassar u mhux bniedem ta' karattru. Dan li ġej huwa parti minn qari mill-littri ta' San Juan Bosco bit-titlu Dejjem ħabbrikt minn qalbi. Qabel xejn, jekk irridu nidhru kollna ħrara li t-tfal tagħna jkunu tassew ħienja u nħajruhom jaqdu dmirijiethom tajjeb, jeħtieġ li qatt ma tneħħu minn quddiem għajnejkom li intom qegħdin minflok il-ġenituri ta' dawn iż-żgħażagħ eżies li għalihom dejjem ħabbrikt minn qalbi u tħabbat fuq dejn dmirijieti ta' qassis u mhux jiena biss imma s-soċjetà Salesjana kollha. Ma nistgħux ma nħadmux xi seta' fuqhom imma jew inħarsu lejhom bħala wliedna u nkunu fosthom qisna l-qaddejja tagħhom bħal Ġesu li ġie mhux biex jikkmanda imma biex jobdi. L-istess ħiel ta' seta' jmissu iġelna nistħu. Is-seta' tagħna fuq it-tfal ma nħadmuhiex jekk mhux biex naqduhom aħjar. Huma wliedna u għalhekk meta nrażnuhom jekk jonqsu, nreġġgħu lura l-korla tagħna kollha jew għall-inqas imberduha tant li nkunu qisna warrabnija għal kollox. Ma nkunux nies bi spiritu mħawwad bħars ta' tmaqdir f'għajnejna bi kliem inigges fuq fomna, imma nkunu nies li jħennu llum u jittamaw għal quddiem kif jixraq jagħmlu dawk li huma tassew missirijiet kollhom ħeġġa biex jikkoreġu u jmexxu lil uliedhom tassew għall-aħjar. U fiċ-ċirkustanzi l-aktar tqal, iżjed jaqbel li nitolbu lill-Alla bil-ħniena u bl-umiltà milli ninfexxu f'ħafna tpaċpiċ li mhux biss iriex lil min jisimgħu imma ma jkun ta' ebda fejda għal min u ħati. U int, kemm għandek paċenzja mal-oħrajn sakemm dawn forsi jitgħallmu jew jikbru? Kemm taqdi b'umiltà lil dawk ta' madwarek? Minn San Juan Bosco nitgħallmu li l-persuni ma jinbidlux meta takkużhom, tiġġudikhom u tikkundannhom. Anzi, b'attitudni ta' dan it-tip aktar se tbedhom minnek. Il-persuni jibdew jinbidlu bil-mod bl-imħabba, bil-paċenzja, bis-sabar, bil-ħlewwa, bil-ħniena, b'kelma tajba f'waqta u tinsiex, b'ħafna talb u eżempju tajjeb.
Talba. O Alla, li jerfajt lil San Juan Bosco, il-konfessur tiegħek biex ikun missier u għalliem taż-żgħażagħ u permezz tiegħu bil-għajnuna tal-Verġni Marija waqqaft familji ġodda fil-Knisja tiegħek. Nitolbuk bil-ħerqa mimlijin bl-istess nar ta' mħabba biex nirbħu l-erwieħ u naqdu lilek biss. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.